Fil-kapitlu dwar l-innovazzjoni, id-dokument ġita għal kulħadd f'soċjetà li jimpurtat jipproponi li jkun hemm punt ta' tluq nazzjonali li jkoordina l-isforzi kollha tal-innovazzjoni li qed isiru fil-pajjiż. Jekk din il-proposta ssir, Malta tkun l-ewwel pajjiż li jkun irnexxielu jagħmel dan. Sostna dan Joe Woods, direttur kreattiv, waqt intervista fuq NetLife fejn analizza l-proposti tad-dokument li kien approvat mill-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista matul il-ġimgħa li għaddiet. A National Innovation Ecosystem. L-innovazzjoni hija ekosistema. Ħafna entitajiet li jgħinu l-xulxin bħall-ekoloġija biex jiżviluppaw. L-Università tiffidja, l-MCAS jiffidjaw, għandek il-banek, għandek il-financial systems, u għandek żgħażagħ li jitlu b'idejat u dal-affarijiet kollha. Dik għadha ma teżisti kien fid-dinja. Pajjiżna jista' jkun l-ewwel pajjiż fid-dinja inħabba ċ-ċokon tagħna li jagħmel di. Joe Woods qal li ċ-ċokon ta' Malta għandna nħarsu leħ bħala vantaġġ għaliex dan ifisser li meta jiġi għat-tibdil u l-innovazzjoni Malta tista' twettaq dan ferm qabel pajjiżi ikbar. Matul iż-żminijiet il-viżjoni ta' Malta kienet dejjem inħarsu l-barra biex jinħoloq l-ispazju fejn nimirħu. Id-dokument jitkellem jgħid iċ-ċokon f'da żmien ta' turbulanza u ta' tibdil fid-dinja jista' jintuża bħala vantaġġ. Irridu nkunu agile, irridu nkunu quick, imma vera għandna l-limitazzjonijiet tagħna, però jekk hemm changes qed isiru fid-dinja min se jitbiddel l-ewwel. Il-Ġermanja 80 miljun, l-Istati Uniti 64 miljun, jew Malta li hija 500,000. Joe Woods qal li hawn perċezzjoni żbaljata li l-innovazzjoni hija missjuqa mit-teknoloġija. Fir-realtà, it-teknoloġija hija biss parti minn dan kollu għaliex dik li ssuq l-innovazzjoni fir-realtà hija l-viżjoni fit-tul.